Browns Pharmacy qed joffru testijiet tas-saħħa b'xejn. Il-ħajja tal-lum tantija maġla li ftit li xejn nagħtu każ ta' saħħitna. Kultant meta jkun tard twist. Fl-ispiżerija Browns Pharmacy ta' Raħal Ġdid qed nofrulek l-opportunità li tagħmel testijiet b'xejn mit 30 ta' Mejju sa 30 ta' Ġunju. Importanti li wieħed jibbukkja fuq in-numru tat-telefon 2169-4818. Meta inti tibbukkja appuntament mit 30 ta' Mejju sa 30 ta' Ġunju, se jsirulek testijiet b'xejn tal-BMI, il-Body Mass Index, tal-kolesterol, tal-zokkor fid-dem, tal-pressjoni, tal-xaħan fid-dem u anki tal-ġilda. Għalhekk ibbukkja it-testijiet tiegħek b'xejn, grazzi għal Browns Pharmacy ta' Raħal Ġdid, ċempel 2169-4818 21-69-48-18. Browns Pharmacy, qed jagħtuk opportunità biex tagħmel test tas-saħħa b'xejn. Titilfux.